Il-proġett tat-tieni interconnector tal-elettriku bejn Malta u Sqallija daħal fażi oħra bil-wasla, il-ġar u l-installazzjoni ta' tagħmir kruċjali fl-infrastruttura sieħa tal-proġett. Il-kumpanija Interconnect Malta li hija responsabbli minn dan il-proġett spjegat li dan huwa tagħmir elettriku ta' kobor u pis sostanzjali li biex jinġar sal-post fejn ser jitqiegħed u biex jiġi installat jeħtieġ operazzjoni komplessa b'koordinazzjoni bejn kuntratturi speċjalizzati fit-trasport, l-inġiniera, l-awtoritajiet tal-port u t-trasport u l-partijiet kollha involuti. L-attività fi Sqallija bdiet f'nofs ix-xahar ieħor bil-wasla ta' xant reactor bastiment ta' trasport fil-port ta' Pozzallo li mbagħad inġar lejn is-sit tal-proġett f'Ragusa fejn beda x-xogħol fuq l-installazzjoni, l-ewwel billi tpoġġa fuq il-pedament permanenti tiegħu. Xogħol simili twettaq f'Malta fejn il-variable shunt reactor u l-auto transformer inħattu minn fuq bastiment u b'koordinazzjoni mill-qrib ma' Transport Malta twasslu fil-post fejn din il-ġimgħa ser ikunu qegħdin jitqiegħdu fil-pożizzjoni permanenti u jiġu installati. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, Ismael D'Amato, spjega l-użu ta' dan it-tagħmir. Transformer li ħajkun installat ġewwa Malta l-użu tiegħu huwa biex iwaqqa l-voltaġġ ta' trasmissjoni tal-interconnector dik ta' 220 kV għal 132 kV biex ikun jista' jiġi trasmess fin-netwerk lokali. Il-ħsieb ta' żewġ reactors wieħed f'Malta u ieħor fl-Italja huwa biex jagħmel tajjeb għall-effett tal-capacitive reactance li hemm fil-interconnector u ikun jista' jimmiljora l-effiċjenza ta' trasmissjoni tal-enerġija bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija, Mirjam Dalli, qalet li dan il-pass jirrappreżenta kisba oħra importanti fit-twettiq tal-proġett tat-tieni interconnector illi ddeskrivietu bħala investiment strateġiku ta' importanza nazzjonali. L-apparat importanti ħafna massiċ tal-transformer u anke shunt reactors qegħdin issa jaslu sew fi Sqallija u anki hawnhekk f'Malta f'pajjiżna. U dan il-pass ikompli jibni fuq il-passi l-oħra ħalli fix-xhur li ġejjin naraw ukoll dan il-proġett ikompli għaddej biex eventwalment f'pajjiżna jkollna t-tieni interconnector li jkun qed jgħinna u jsaħħaħ id-diversifikazzjoni tas-sorsi tagħna u jtina l-opportunità li nżidu aktar rinnovabbli fil-pajjiż. Dr. Dalli semmiet ukoll li t-tieni interconnector ser jissarraf f'tisħiħ tas-sigurtà tal-provvista tal-elettriku f'Malta u jżid ir-reżiljenza tan-netwerk nazzjonali. B'tul ta' 122 km u b'kapaċità elettrika ta' 225 megawatt, it-tieni interconnector qiegħed isir b'investiment ta' 300 miljun euro, kofinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea.